Merħba, dan huwa l-programm tal-Kampanja Ħelsien Nazzjonali u tal-Front Maltin Inqumu. Dan l-aħħar Malta ġiet ikkritikata mill-Kummissjoni tal-Unjoni Ewropea, mill-Gvern ġifieri tal-Unjoni Ewropea, kif ukoll minn uħud mill-membri tal-Parlament tal-Ewropa fejn qalu li Malta qed bih il-passaporti u uħud minn dawk li qed jixtruhom qed jagħmlu hekk biex jaħslu l-flus. Qalu wkoll li Malta hija tax haven moħba fejn isir l-evażjoni tat-taxxa. U allura kien hemm dina l-kritika. Issa laqqas jista' jkun li meta pajjiż qed ibih il-passaporti ma jkunx hemm xi wieħed jew tnejn illi l-intenzjoni tiegħu tkun illi jaħsel il-flus jew jagħmel xi ħaġa legali oħra. Huwa fatt ukoll illi s-servizz li tagħti Malta fil-financial services jinkludi mod kif il-kumpaniji kbar jevadu t-taxxa. Però xorta jibqa' l-fatt illi dil kritika li saret hija kritika mill-iktar ipokrita. Għal raġuni illi l-beħ tal-passaporti is-servizz tal-financial services fuq l-evażjoni tat-taxxa huma politika tal-Unjoni Ewropea, tal-istess Kummissjoni li qiegħda tikkritika ġifieri. Huma attivitajiet fil-fatt imponuti fuq il-Gvern Malti tal-ġurnata. Il-Gvern Malti m'għandux ċans, m'għandux ġifieri għażla illi ma jattwax daw il-policies, ħalli naraw il-għala. U naraw waħda u naraw kemm hija ipokrita dina il-kritika illi jagħmlu l-kbarat tal-Ewropa. Ħalli nibdew bil-passaporti. Fl-2017, mhux sena li għaddiet ta' qabel, il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea bejniethom biegħu 825,400 passaport. Ġifieri araw l-ammont kemmu kbir. Minn da kollu Malta biegħet madwar 650 biss passaport. Allora xi fisser dan? Dan ifisser li kieku Malta ma bħitx daw il-passaporti setet, mhux bil-fors, daw sempliċement kienu imorru għand il-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea, jixxu l-passaport Ewropej minn għandhom u xorta kienu fil-fatt daw is-650 li biegħet Malta kienu jinbihom minn pajjiżi oħra. Fir-realtà allura il-pożizzjoni ta' Malta hija illi laqqas għandha għażla għax tista' ma tbieħx, mhux bil-fors, imma sempliċement il-flus li qed iddaħħal Malta mill-bet tal-passaporti joħduhom pajjiżi oħrajn. Issa barra minn hekk. Anki jekk toħodha ras ar-ras, Malta biegħet bejn wieħed ieħor nofs l-ammont ta' passaporti illi biegħu il-pajjiżi l-kbar. Għax wieħed milli meta qed ngħid li Malta, skont l-istatistika da uffiċjali, biegħet 650 passaport, wieħed forsi jgħid imma aħna pajjiż żgħir. Xorta il-kbar qed ibiegħu aktar. L-Italja fl-istess sena 2017 biegħet 146,000 passaport. L-Ingilterra biegħet 123,000 passaport. Il-Ġermanja l-iktar pajjiż sinjur u b'saħħtu fl-Ewropa biegħet 115,000 passaport. U Franza, mbagħad li tiġi warajha bħala l-iktar pajjiż b'saħħtu, 114,000 passaport. Jekk wieħed jagħmel proporzjon ras ar-ras, jekk wieħed jagħmel proporzjon ġifieri u jikkalkula mal-popolazzjoni ta' daw il-pajjiżi, xorta isib il-650 li biegħet Malta bejn wieħed u ieħor dal-pajjiżi biegħu id-doppju passaporti li bejna aħna. Allura min rid jgħid il-verità, l-ewwel ħaġa li għandu jgħid hija li d-deċiżjoni li Malta tbieħ il-passaporti fil-fatt għalkemm legalment mhix imponuta fuq il-Gvern Malti hija fir-realtà imponuta nkella nkunu boloħ.
illi sempliċement dak illi nistgħu ndaħlu aħna intuh regal lil ħaddieħor. Da ma jfissirx ħaniftehmu. Il-beħ tal-passaporti huwa l-aħjar ekonomija għall-Ewropa u għall-Malta. L-aħjar ekonomija hija illi dik li jgħidu l-ekonomija reali, l-industri, l-agrikoltura, is-sajt, il-fabriki, dini għaliex il-beħ tal-passaporti mhux xi ħaġa illi jisteb għal dejjem u li għandek garanzija dan illi sebqa iġib fis-suq il-flus illi qiegħed iġib. Però naturalment Malta waħedha ma tistax tibdel il-politika tal-Unjoni Ewropea. Anzi, għasanna saħħa nibdlu għal il-politika fil-realtà. Meta il-gbarat jiddeċiedu li jibdlu għal-politika tal-beħ tal-passaporti, timbidel għal kulħadd u għal Malta wkoll. Ma sarattant, ara ma taħsbux illi il-146,000 passaport illi bijaw l-Italja l-barranin ma kienx hemm gangsters li xtraw minnhom daw biex marru l-Italja u Sqallija u Kalabria u Napli, kulħadd jaf kemm hemm mafja f'daw ir-reġjuni tal-Italja, ġifieri dik hija kollha ipokrisija. U magħhom mal-gbarat tal-Ewropa huma ipokriti wkoll. Dawk f'Malta li qegħdin jikkritikaw is-sistema tal-beħ tal-passaporti sempliċement minn Malta. Ara kieku jgħidu m'għandux ikunu il-beħ tal-passaporti u jgħidu għandha tjaħ kullimkien. Kif xi ħaġa li tista' ssir. Kieku tkun kritika ġenwina, imma dawk il-Partit Nazzjonalista u mill-NGO daw tar-Repubbliku ma x'inhuma daw li joqogħdu jgħidu għax beħ ta' passaporti. Jiena mhux qed ngħid illi Malta għandha tibni l-ekonomija tagħha fuq il-beħ tal-passaporti. Anzi, naħseb li l-Ewropa hija b'saħħitha biżżejjed ekonomikament jekk trid illi tista' ma tbeħx aqqas passaport wieħed u l-ekonomija tagħha tkun b'saħħitha. Ma r-realtà hija il-kritika hija kollha ipokrita, meta l-kbarat jiddeċiedu mod ieħor, Malta tagħmel mod ieħor. Il-bqija il-kritika kollha ta' parsi min jgħid u jikkritika għax il-gvern qiegħed ibih il-passaporti. Issa mbagħad tkażaw ukoll il-Kummissjoni tal-Ewropa u wħud mill-membri tal-Unjoni Ewropea u qalu Malta qed toffri servizz fejn kumpaniji kbar jistgħu jiġu jirreġistraw għaw Malta ta' parsi qed joperaw minn Malta ta' parsi mhux vera. Kull ma jkollhom aqqas uffiċċju wieħed għax f'uffiċċju wieħed ikun hemm 20 kumpanija qegħdin jaħdmu minnu. Fir-realtà jkunu qed jaħdmu minn pajjiżi oħra. U daw jagħmlu hekk biex f'Malta jħallsu biss taxxa ta' 5% fuq il-qlieħ u kieku jħallsu t-taxxa f'pajjiżi oħrajn fejn jkunu qed jaħdmu fi Franza, fl-Ingilterra, fil-Ġermanja, daw ikollhom iħallsu 25%, 20%, 30% taxxa income tax. Issa di vera wkoll. Di vera, aħna vera li f'Malta da servizz qegħdin nofruh, però vera wkoll il-gvern Malti m'għandux għażla kif hija s-sitwazzjoni, għaddin hija politika imponuta fuq Malta mill-istess Kummissjoni tal-Unjoni Ewropea, mill-istess Gvern tal-Unjoni Ewropea li qed jikkritika l-Malta. Tant hija imponuta illi il-pajjiżi kollha tista' tgħid tal-Ewropa qegħdin jagħmluha dan is-servizz tal-evażjoni tat-taxxa. Jekk xi ħadd għandu xi dubju dwar dan, u l-Kommissjoni ma titwaqqaf il-ħadd mhux vera, jekk xi ħadd għandu xi dubju dwar dan, l-aħjar li jagħmel jara daqsxejn. X'qed jgħidu l-unions tal-Unjoni Ewropea. Il-unions fl-Unjoni Ewropea huma miġburin fil-European Trade Union Confederation, magħhom hemm il-unions kbar Maltin, il-General Workers Union, il-Forum Unions Maltin u s-CMTU bil-union ħaddiema maqudin.
Sentejn ilu dawn għamlu l-European Trade Union Confederation għamlu studju dettaljat bl-esperti fuq din għal-kwestjoni ta' tax havens tal-moħbiet fej banek daw, banek moħba jkun dan, illi biħedha tiġi evadu ta' taxxa. Dan rapport tistu taraħ fuq l-internet, ġifieri, kif qed jidħol fil-website tal-European Trade Union Confederation isibu. L-ammont ta' flus li mhux qed jitħallas taxxa fuqhom sa sentejn ilu kien ilaħħaq il-triljun euro fis-sena. Triljun ġifieri euro, 1000 biljun euro. Flus illi ma tħallsix taxxa fuqhom. Issa il-unions qed jgħidu, naturalment, illi dan huwa inġustizzja kbira kontra l-klassi tal-ħaddiema. Bdaw bit-taxxa li kieku titħallas fuqhom daw il-flus mill-kumpaniji kbar, kieku wara kemm jistgħu jinħolqu iktar xogħol, kemm jistgħu l-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema, inkluż ix-xogħol prekarju jonqos fl-Ewropa, kemm jistgħu jiżdiedu l-benefiċċji soċjali għall-klassi tal-ħaddiema fl-Ewropa, flok jitnaqsu kif qed jiġri f'ħafna pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, hawn Malta ma ġarax hekk, imma f'ħafna pajjiżi hekk qed jiġru. Kemm tista' togħla l-minimum wage kieku mal-Unjoni Ewropea. Daw jekk wieħed jidħol fl-internet u jidħol fis-sajt tal-European Trade Union Confederation isibhom kollha daw l-affarijiet. U mbagħad l-unions qed jgħidu wkoll kemm hija inġusta l-evażjoni tat-taxxa mill-korporazzjonijiet kbar meta l-ħaddiem bis-sistema tal-PI ħallas l-income tax qabel jaqbad il-paga. Ġifieri din hija r-realtà. Sada għalfejn qed ngħidu wkoll. Qed ngħidu biex wieħed jinduna kemm hija kritika ipokrita illi qed tagħmel il-Kummissjoni tal-Ewropa kontra Malta għax Malta hija moħba, hija tax haven. U jiena ngħid li l-gvern m'għandux għalfejn qed jiddejjaq jgħid iva aħna tax haven. Bħalma huwa tax haven il-Lussemburgu, bħalma tista' l-Olanda u kull imkien. U dawn jekk iridu illi ma nibqux moħba għandhom jaqfu l-kulħadd. Għaliex din l-istess argument. Jekk kumpanija allura tevadi t-taxxa u Malta ma tix dil faċilità illi tevadi t-taxxa, di sempliċiment ħatmur Ċipru, ħatmur l-Olanda, ħatmur il-Lussemburgu, u taħdem minn hemmhekk. Mhux qed ngħid li l-evażjoni tat-taxxija tajba, anzi, hija kontra l-interessi tal-klassi tal-ħaddiema kemm f'Malta u kemm fil-kumplament tal-Ewropa, u l-union sewwa jagħmlu jiġġieldu kontra tagħha, imma xorteb għal fatt li l-kritika tal-Kummissjoni hija kritika ta' parsi, hija kritika ipokrita. Issa mbagħad tidher kemm hija ipokrita l-kritika meta il-kbir tal-Kummissjoni, Jean-Claude Juncker, il-President tal-Ewropa, jiġix il-Kummissjoni għal-Gvern tal-Ewropa, meta kien Prim Ministru tal-Lussemburgu, il-Lussemburgu għamlu l-ikbar tax haven fid-dinja. U għadu hekk sal-lum. Ġifieri x'għamel dan? Dan għamel liġijiet segreti dwar is-segretezza biex ma jinkixfux il-banek illi jipprovdu kif tiġi evaduta t-taxxa, inqabad accidentalment għax kien hemm wieħed u dana kixef, kien hemm wieħed jaħdem mal-banek u kixef, ċertu Antoine Deltour. Minn fuq li kixef il-da Deltour resquh il-qorti akkużaħ li ħallil, kemm qiegħda tajba din. Mela Juncker għamel sistema fejn il-kumpaniji kbar jisirqu bl-evażjoni tat-taxxa lill-klassi tal-ħaddiema u mbagħad għax kien hemm wieħed kixfu lil Juncker resqu l-qorti u mnalla ħarab da l-aħħar naf li kien x'imkien Spanja għax kieku qiegħed il-ħabs da għax akkużat li ħallil da Alla jbierek biex tifhmu kemm hija ipokrita din il-kritika. Juncker innifsu iktar minn 10 snin ilu lil Mossack Fonseca, il-kumpanija li issa kellha xogħli għax tant inqabdet fil-ħasil tal-flus mad-dinja kollha illi kellha xogħli,
Lil Mossack Fonseca, iktar minn madwar 10 snin ilu, Juncker għallhom ħares, għallhom flok tibqu l-Panama intom, biss. Ejjew Lussemburgu, nagħmlilkom uffiċċju minn fejn taħdmu u toperaw minn hawn ukoll fuq di tal-evażjoni tat-taxxa u tal-ħasil tal-flus. Tistgħu timmaġinaw, u Mossack Fonseca, illum m'għandhom spiċċa l-ar ġifieri reputation fuq l-evażjoni tat-taxxa u l-ħasil tal-flus, dana kellhom kienu joperaw mill-Lussemburgu bis-saħħa ta' Juncker u bis-saħħa tal-kumplament tal-Unjoni Ewropea. Da qed ngħidu biex wieħed jinduna kemm hija ipokrita dejna il-kritika li qiegħda ssir mill-Unjoni Ewropea. U tant hija ipokrita wkoll għaliex ġara wkoll, dal-aħħar ġara wkoll illi hemm ħafna kritika fuq is-sitwazzjoni tat-tax havens ta' daw il-banek moħbiet. Meta qed nitkellmu fuq il-European Trade Union Confederation, qed nitkellmu prattikament fuq il-klassi tal-ħaddiema kollha f'Malta, aw fl-Ewropa, inkluż Malta. Pereżempju, jekk naraw l-livelli demokratiċi illi saru fi Franza, u għadhom għaddejn fi Franza, madur dal-aħħar xhur, waħda mit-talbiet illi qiegħda ssir hija preċiżament kontra das-serq illi qed jiġu misruqin il-ħaddiema permezz tal-evażjoni tat-taxxi mill-korporazzjonijiet kbar permezz ta' daw it-tax havens, pereżempju. Issa tant kibret il-kritika min-naħa tal-ħaddiema u tal-pubbliku in ġenerali kontra das-serq kollu, illi fl-aħħar il-Kummissjoni qalet issa nagħmlu blacklist ta' daw il-tax havens, daw il-moħbiet. U damu jitkellmu kif se jagħmlu ma jagħmlux u laqat u kif se jagħmlu dana il-blacklist ġifieri biex jgħidu wara daw il-banek huma tax havens. U allura ma nappoġġjawx illi jiġu depożitati profitti ġo fihom biex tiġi evaduta t-taxxa. Ma ġara meta ħarġu għadina il-blacklist. Alla jbierek. Ħarġu għal-blacklist u f'dil-blacklist għamlu il-pajjiżi fejjem mit-tax havens li mhumiex qegħdin ġol Unjoni Ewropea. Il-Bahamas, insomma oħrajn mad-dinja. Imma alla jbierek dawk kollha ta' ġol Ewropa dawk qalu mhumiex tax havens. Fil-fatt anke l-Malta tgħidu li kif l-inna ma qed jikkritikawna u ma għamlu xejn li biex jgħidu li fl-Ewropa u t-tax havens. Għax fir-realtà, peress li ma setux, qalu propjament, mhux qalu Malta hija tax haven, qalu Malta għandha xeħta ta' tax haven, karatteristiċi xeħta ta' tax haven. Għax tant ġifieri qegħdin f'sitwazzjoni ipokrita u kontradittorja illi jekk jgħidu li Malta hija tax haven, ma jistux imbagħad ma jgħidux li Lussemburgu wkoll huwa tax haven, ma jistux imbagħad ma jgħidux ukoll illi Juncker il-kap tagħhom stess huwa il-perċimes tat-tax havens u tal-evażjoni tat-taxxa u tal-faċilità tal-money laundering fl-Unjoni Ewropea. Allura qalu xeħta, xeħta. Insomma, fir-realtà u x'jgħidu iktar biex jattu is-serq. Jgħidu illi meta pajjiż qed joffri rati iktar baxxi ta' taxxa lil korporazzjonijiet kbar, din isejħula tax competition. Tax competition, din hija kompetizzjoni, ġifieri, ta' min jisraq l-iktar mid-drittijiet ta' klassi tal-ħaddiema. U jgħidu tax competition biex jippruvaw ibenġluha. U da kollu x'juri allura. Da kollu juri illi il-kritika illi saret minnaħa tal-Kummissjoni tal-Unjoni Ewropea hija kritika ipokrita. Juri wkoll illi dawk l-NGOs u oħrajn f'Malta illi jikkritikaw lil Malta fuq dis-sitwazzjoni mingħajr ma jgħidu li din hija xi ħaġa imponuta fuq Malta minnaħa
tal-istess Kummissjoni Ewropea, għax Malta tista' ma tibqax tax haven, u xi darba għandu jiġri l-Ewropa kollha ma tibqax tax haven, imma x'jiġri jekk jiġri hekk. Dawk il-kumpaniji illi biex jevadu t-taxxa jirreġistraw ta' parsi kumpanija f'pajjiż ieħor, flok jirreġistraw Malta, jirreġistraw Ċipru, jirreġistraw l-Olanda, jirreġistraw għand Juncker il-Lussemburgu, allora sfortunatament qegħdin f'sitwazzjoni fejn fir-realtà din deċiżjoni oħra li hija imponuta fuqna. Issa mbagħad hemm il-kwestjoni li l-unions tal-Unjoni Ewropea, il-European Trade Union Confederation, biex tispiċċa di tal-evażjoni tat-taxxa u tat-tax havens u tal-ħasel tal-flus ukoll. Għadda jkun hemm minnhom qed jaħsel il-flus, żgur li jkun hemm. Kif jista' jkun li le? Mela dana dak kumpaniji kbar u dak għandek l-industrija tad-droga kbira tant mad-dinja kollha inkluż fl-Ewropa, kif jista' jkun li ma jkunx hemm minnhom qed jaħsel il-flus. Ma il-unions iridu fl-Ewropa illi ikun hemm taxxa fuq it-transactions illi ikunu fil-banek kollha. U dina tajba ħafna mhux biss għaliex dit-taxxa mbagħad tista' tintuża għal bżonnijiet soċjali u għad drittijiet tal-popli fl-Unjoni Ewropea, mija tajba wkoll għax ikun hemm bżonn li l-flus jiġu reġistrati sewwa. Allura jekk jiġu reġistrati sewwa, allura l-evażjoni tat-taxxa tonqos immens jekk ma tispiċċax għall-inqas għax la jkunu reġistrati mbagħad it-taxxa fuqhom ikollha titħallas ta' 25% qed jitolbu l-unions. Issa hawnhekk qed jiġri wkoll però illi dawk illi jaqblu magħha din, jien naqbel magħha din, żgur għal ħaddiema hija tajba ħafna. Però hemm minnhom qed jgħid li biex issir din il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea għandhom iċedu id-dritt illi s-sistema tat-taxxa tispiċċa milli tibqa' fidejn il-gvernijiet tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Sal-lum it-taxxa, is-sistema tat-taxxa, Brussels għadu ma ħadix fidejh. Il-pajjiżi tal-Ewropa kollha qatt fadallhom id-dritt li joħolqu s-sistema tagħhom huma. Issa hawn qed jgħid illi minħabba l-kwistjoni tal-evażjoni tat-taxxa, il-Brussels għandu jieħu fidejh l-awtorità ta' kif issir it-taxxa biex ikun jista' jimponi din it-taxxa ta' 25% fuq transactions li hija taxxa tajba. Il-European Trade Union Confederation mhux hekk qed tgħid u Malta għandha tieħu il-pożizzjoni li qed tissuġġerixxi l-European Trade Union Confederation. Għaliex qed jgħidu l-unions. U ħanaqra kelma b'kelma mir-rapport tagħhom u da tistgħu ssibuh fuq l-internet. Il-unions qed jgħidu ħanaqra. Tax policy should remain in the national competence, but minimum of 25% tax should be imposed on all banking transactions. Mela, il-unions qed jgħidu m'hemmx għalfejn illi Brussels jieħu fidejh l-awtorità ta' kif issir it-taxxa fil-pajjiżi diversi tal-Unjoni Ewropea. M'hemmx għalfejn issir di skuża qed jgħidu l-unions. Qed jgħidu biex issir għandu jkun qbil bejn il-pajjiżi kollha. U jekk iseħħ qbil Malta għandha taqbel miegħu m'għandix tkun kontra tiegħu. Għax huwa fl-interess tal-klassi tal-ħaddiema u tal-popli kollha tal-Unjoni Ewropea. L-evażjoni mill-korporazzjonijiet sempliċement qiegħda ġġib ħafna diżugwaljanza, sempliċement qiegħda toħloq ħafna inġustizzi u qed toħloq ħafna faqar mal-Ewropa kollha u dana kollu. Allura imma għalfejn qed ngħidu dan. Qed ngħidu għax importanti ssir distinzjoni u importanti li l-Gvern Malti taħt l-ebda ċirkostanza m'għandu iċedi il-kompetenza tiegħu, id-dritt tiegħu illi s-sistema tat-taxxa tibqa' fidej il-Parlament Malti, tibqa' fidej il-poplu Malti, ġifieri. Alla ħares issa nċedu di wkoll għal Brussels, għax vera nkunu
ma nafx nkunu stunċedu iktar. Fl-istess ħin, ħadd ma jista' jikkritikana jekk aħna nieħdu l-pożizzjoni tal-unions u meta qed ngħid il-unions, il-European Trade Union Confederation, din hija wkoll il-pożizzjoni tal-General Workers Union, tal-Forum Unions Maltin, tas-CMTU u tal-UHM. Daw jaqblu magħha, dan li qed ngħid jien l-Unions Maltin jaqblu miegħu għax huwa parti mill-policy tal-European Trade Union Confederation. U l-gvern kull mandu jagħmel sempliċement li jigranfa magħha ma dal-statement tal-unions u jieħu din il-pożizzjoni fl-Unjoni Ewropea u tkun tajba l-popli kollha tal-Ewropa. Il-bqija kollu ta' parsi, il-krit kollu ipokrazija dal-qed jgħid il-Kommissjoni. Issa mbagħad semmew ukoll il-ħasil tal-flus mill-banek u qalu Malta ma rnexxilix taqbadhom daw jekk kien hemm, ma qalux li minn kien hemm jew ma qalu issa dej l-Ewropa hija baħar ta' ħasil ta' flus. Aħna nemla ħdej kieku kellu l-investiment kollu li jsir f'Malta ikun ta' ħasil ta' flus ukoll laqqas inlaħqu mal-komplement tal-Ewropa. Qed ngħidu biex wieħed jara, mhux għax il-ħasil tal-flus, il-ħasil tal-flus x'inhu huwa? Għandek il-flus tad-droga inti u s-sidien tal-intrapriża tad-droga li jkollhom il-biljuni ma jistux ħalluhom kax daw, jkunu jridu orrajt jixtru forse depo, imma mbagħad jkunu jridu jinvestuhom f'xi ħaġa legali, dan hu l-ħasil ta' flus. U daw, Alla jbierak fl-Ewropa kemm iridu jsibu banek li jgħidulhom mela le ejjew ħalli naħslu l-flus. Biex ġejt ħansemmi biss id-Deutsche Bank. Id-Deutsche Bank huwa l-ikbar investment bank fl-Unjoni Ewropea kollha, mhux fil-Ġermanja, fl-Unjoni Ewropea kollha, l-ikbar bank da. U dan qabad li jaħsel il-flus tal-kriminalità. Ħansemmi u kien hemm ġifieri semmejnihom mill-aħħar li tkellimna fuq dan il-programm fuq il-ħasil tal-flus u l-frodi mill-banek fl-Unjoni Ewropea, raġa ħarġu ġiex każijiet kbar. Wieħed kien li jismu Swedbank, li huwa bank fil-Sweden, illi nqabad illi ħasel 3.2 billion sterling, iktar minn 3 biljun lira sterlina, flus tal-kriminalità u rihom li huma ta' parsi flus li mhumiex ġejjin mill-kriminalità. U kien hemm id-Danske Bank, il-bank tad-Danimarka, illi dan qabad jaħsel 200 biljun, 200,000 miljun ġifieri euro. Flus ta' droga illi daw għamilhom jidhru ta' parsi flokhom ma' flus ġejjin mid-droga ta' parsi ġejjin minn business normali. Issa hija ipokrita il-kritika tal-Unjoni Ewropea fuq Malta. Mhux għax il-ħasil tal-flus huwa tajjeb għal ħares ngħidu hekk, nkunu boloħ, l-ar ħaġa minn da kollu li qegħdin nitkellmu u vera għandu jkun hemm ġlieda kontra il-ħasil tal-flus ta' vera. Imma l-Ewropa ta' parsi. L-Ewropa ma tix il-kbarat tal-Ewropa, mhux il-popli, ngħidu l-popli tal-Ewropa kontra, kulħadd kull minnu f'sensieħ kontra id-droga u kontra l-ħasil tal-flus. Imma il-kbarat mhumiex. Għaliex? L-ewwel nett kull min jinqabad ħlief multa ma jeħilx. M'hemmx ħabsa lihom daw. Warawhom follow-jhom m'hemmx ħabsa lihom. U t-tieni nett il-banek, il-policy fuq il-banek huwa ta' deregulation, m'hemmx ħafna regolamenti ħalluhom free illi jagħmlu kif iridu. Allura dan huwa l-sitwazzjoni ta' din l-ipokrazija. U da kollu li qiegħed ngħid jiena ikompli jisaħħaħ allura. Il-pożizzjoni tagħna bħala kampanja ħelsin nazzjonali u anki tal-Front Maltin Inqumu, dawn huma kollha raġunijiet għala li juru kemm qegħdin f'sitwazzjoni ħażina bil-ftehim li għandna mal-Unjoni Ewropea u li għall-aħjar ħaġa l-poplu Malti biex neħelsu minn dal-inkwit kollu hija jew nibdlu l-ftehim u nagħmluh b'mod li ikun jaqbel għal Malta u neħelsu minn dal-imbarazz kollu. Jew inkella noħorġu mill-Unjoni Ewropea u l-policies tagħna nagħmluhom aħna kif jaqbel lilna għall-poplu Malti. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni.
Infakkarkom li dal-programm jinstema' regolarment kull nhar ta' ħamis fil-9:30 ta' filgħaxija u mbagħad ikun hemm ripetizzjoni s-sibt fil-5:30 ta' wara nofsinhar. Grazzi.